Dalgħodu tħabbret il-mewt ta' Joseph Karabot ta' 67 sena li huwa sit il-ħanut tad-deb fiż-Żurriq li kien imsawwat waqt hold-up fl-2023. Il-każ imur lura l-ġimgħa 25 ta' Awwissu 2023 meta l-ħajja ta' Karabot inqelbet ta' taħt fuq hekk kif tliet ħallelin daħlu fil-ħanut tiegħu, rabtuh, serquh u aggredewh. Fuq il-post marru l-pulizija fejn sabu lil Joseph Karabot imsakkar fil-ħanut tiegħu stess u aktar tard kien ġie ċertifikat fil-periklu tal-mewt minħabba ġrieħ estensivi li sofra f'rasu kawża tax-xaba li kien qala. Propju jumejn wara il-ħadd il-pulizija marret biex tarresta li 3 imputati minn dar f'Taslima fejn daw ippruvaw jaħarbu iżda nqabdu mill-pulizija. Brabta ma' dan il-każ il-qorti kienu tressqu Donna Borċi Berras ta' 29 sena u żewġ irġiel Marokkini ta' 26 u 37 sena u ma wiġbu mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrihom u baqgħu jinżammu arrestati. F'Jannar li għadda xi Berras ammetti tal-akkużi u kienet ikkundannata 28 sena ħabs waqt li l-każ fil-konfront taż-żewġ Marokkini għadu ma nqatax. Minn barra hekk xi Berras ġiet ordnata tħallas ftit inqas minn 12,000 euro fi spejjeż tal-qorti, 8,000 euro f'kumpens lil vittma l-ġrieħi li kkaġunatlu u ordni ta' protezzjoni favur Joseph Karabot ukoll. Wara li tħabbret il-mewt ta' Joseph Karabot, bosta qraba selmu l-memorja tiegħu fuq il-midja soċjali. Fosthom kien hemm in-nepotijiet li tennew li wara sena u nofs ta' agonija fl-aħħar sab il-mistrieħ. Huma ppubblikaw serje ta' ritratti deskritti bħala l-aqwa memorja li għandhom mazziju tagħhom u sostnew li se jibqgħu jiftakruh bħala raġel dejjem daħkan.